Il-Gvern b'viżjoni sabiex Malta tkun fost l-aqwa ekonomiji innovattivi u kompetittivi fid-dinja u għalhekk li l-programm tal-Gvern ta' importanza b'mod partikolari lill-ekonomija diġitali u t-tisħiħ tal-eSkills Alliance. Dan stqarru segretarju parlamentari għal kompetittività u tkabbir ekonomiku Edward Zamit Lewis waqt it-tnedija tal-Fondazzjoni eSkills. Huwa qal li l-Gvern irid jassigura li l-inizjattivi jirriflettu r-realtà. Illum hija l-industrija tal-iGaming li l-iktar li qed titlob għal professjonisti fl-ICT. Għaldaqstant is-segretarju parlamentari Zamit Lewis saħaq fuq il-ħtieġa li jkollna l-ogħla kwalità fir-riżorsa umana. L-għan tagħna illi dawn l-entitajiet jaħdmu flimkien biex jibbriġjaw l-akkademja, l-università, l-MCAST, dak li għandu x'jaqsam mal-iskola u d-dinja tax-xogħol. U għażiet jgħid li l-inizjattiva tal-eSkills ser tingħata struttura ġdida sabiex topera b'mod flessibbli u jkollha l-kapaċità li tisfrutta opportunitajiet varji. Preżenti kien hemm il-Ministru Evarist Bartolo li saħaq li l-introduzzjoni tat-teknoloġija fl-iskejjel mhux biżżejjed imma jeħtieġ li t-tagħlim ikun adattat sabiex jirrifletti r-realtà tal-istudenti. Huwa qal li l-eSkills qed isiru neċessarji f'bosta setturi fosthom fis-saħħa, fl-arti u fil-midja. Nixtiequ li l-fondazzjoni tieħu l-passi kollha meħtieġa biex niżguraw li l-edukazzjoni nibqgħu nġedduha kif hemm bżonn biex ikun hemm it-taħriġ meħtieġ ħalli l-ħiliet li hemm bżonn għall-impjiegi li jinħolqu jinstabu. Il-Ministru Bartolo żied jgħid li l-livell post-sekondarju u terzjarju għandhom jidentifikaw x'inhu meħtieġ mill-industrija li għadha pitada ser tkun qed timpjega lil dawk li jiggradwaw. Huwa b'inizjattivi bħal dawn il-Gvern qed ikompli fit-triq tal-programm elettorali tiegħu b'qafas ta' kollaborazzjoni, parteċipazzjoni u involviment tal-stakeholders. Għaldaqstant l-għan tal-Fondazzjoni Maltija tal-eSkills huwa li toffri l-ingredjenti neċessarji għal aktar opportunitajiet ta' investiment u impjiegi ġodda f'dan il-qasam.